Il-proġett tal-istudent li qed isegwi master fl-Architectural Design Gary Girshi ħadu fiż-żona tal-barriri HM15 u HM22 f'Witilgħasel. Gary spjega li l-punt ta' tluq tal-proġett tiegħu kienu l-Victoria Lines li jinbnew mis-servizzi Ingliżi lejn it-tmiem tas-seklu 19 bilan li jżommu lil forzi tal-għadu milli jidħlu mit-tramuntana tal-gżira. Stħarreġ jekk il-Victoria Lines għandu xi tqies bħala wirt jew le. So wara li għamilt riċerka akademika, riċerka fl-arkivi, u ħriġt mapping tal-valuri li ġew ascribed lill-area tul l-istorja tagħha, wasalt tal-konklużjoni li l-Victoria Lines fil-verità huma kapitlu ġo l-istorja tal-Great Fault. U li kważi il-Great Fault huwa l-oġġett ħansejħulek li huwa ta' wirt kulturali għal pajjiżna u għall-identità tiegħu. Din ir-riċerka waslet lil Gary għaż-żona fejn hemm dawn il-barrieri f'Witilgħasel. Meta mbagħad jiena konsidrajt il-valuri militari, il-valuri storiċi, ekonomiċi li ġew ngħatati din l-erja tul is-snin u tul l-istorja tagħha, jiena ħadd din l-erja fejn hemm l-HM15 quarry, l-HM22 u l-ex Hard Rocks quarry. U din is-sit kien ta' interess partikolari għaliex f'din l-erja il-fabrik fiżiku tal-Victoria Lines ġi distrutt kollu. Però l-proġett tiegħi ma jħares lejn id-distruzzjoni tal-Victoria Lines bħala xi ħaġa negattiva, ħares lejha bħala parti mill-istorja tal-pajjiż. Wara din ir-riċerka Gary ħareġ bl-idea ta' x'jista' jsir f'dawn iż-żewġ barrieri. Fl-HM15 fejn hemm il-manufacturing facility u l-processing facility tal-ġebel isir mużew tal-identità kontemporanju through an adaptive reuse tal-existing infrastructure bekk ma jibbena xejn ġdid. U fl-HM22 quarry issir jgħid insejħilha Forest of Introspection fejn essenzjalment tkun foresta tkun green space kemm għan-nies li jgħixu l-Mosta u kemm ovvjament għal Malta fejn inti tista' taqta' mill-ħajja ta' kuljum u tista' explore iktar your inner self. U din l-idea ġiet mill-fatt li l-barriera isa għandha xejb ta' isa tan-nieqa li u bekk tgħinek taqta' anke mill-istorbju u tkun ta' spazju urban ġdid għal Malta. Il-proġett propost minn Gary Girshi kien irrebbieħ fil-kategorija ta' proġetti ta' studenti li jispikkaw fuq oħrajn waqt l-aħħar edizzjoni tal-Malta Architecture and Spatial Planning Awards. Gary stqar li hu onorat b'dan l-għarfien għax qal li bekk il-proġett jew iħares lejn il-wirt kulturali Malti bħala ħaġa ħajja.